Bħalissa għaddejja ħidma ta' immepjar tal-qiegħ tal-baħar għat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija. Dan tħabbar fi stqarrija minn Interconnect Malta fejn tqal li dan l-istħarriġ ikopri kurutur ta' 50 metru tul rotta kollha ta' 100 kilometru. Il-vapur li qed jagħmel dan l-istħarriġ u li temm il-preparamenti tiegħu se jibda dan il-proċess minn Sqallija lejn Malta. Din il-ħidma se tipprovdi informazzjoni essenzjali biex tikkonferma il-kundizzjonijiet tal-qiegħ tal-baħar u tiżgura li l-kejbil li se jkun installat jiġi mqiegħed bl-aktar mod sigur u affidabbli. Fl-istqarrija intqal li dan l-istħarriġ marittimu iddettaljat qed juża diversi teknoloġiji biex kemm jista' jkun jiġu evitati riski tul il-kurutur. Blan ta' din il-ħidma għand konferma il-metodi ta' kif il-kejbil se jkun protett. Dan l-istħarriġ qed ikopri żona li kważi 8 darbiet id-daqs tal-Belt Valletta. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, Ismail D'Amato, spjega li dan l-istħarriġ se jipprovdi l-informazzjoni meħtieġa tal-qiegħ tal-baħar biex tiġi infrassla l-aħjar rotta u metodoloġija ta' protezzjoni biex jitnaqsu ir-riski waqt il-proċess ta' tqejjed tal-kejbil. Il-kumpanija NextGeo li tispeċjalizza fix-xjenza ġeoloġika u l-kostruzzjoni offshore qed tmexxi l-istħarriġ. Sa dan it-tant Nexans li huma meqjusa bħala pionieri globali fid-disinn u l-manifattura ta' sistemi ta' cables qed timmanifattura s-sistema tal-kejbil ta' taħt il-baħar ta' 245 kV. Intqal li la darba jitlesta dan il-proġett tat-tieni interconnector se jippermetti integrazzjoni akbar ta' enerġija rinnovabbli u jgħin lil pajjiżna jilħaq il-miri Ewropej dwar il-klima u l-enerġija sal-2030.